F'dawn l-aħħar 4 snin 2500 student ibbenefikaw minn stipendju minkejja li rebetew sena. Qabel 2013 dawn l-istudenti u kull student li rebet is-sena fil-kors ta' studju tiegħu ma kienx eligibbli għal stipendju. Issa Gvern Laburista sa mill-ewwel leġislatura tiegħu ra li din il-kwistjoni tiġi indirizzata. Fil-fatt l-akbar numru ta' studenti li rebetew sena fil-livell post-sekondarju u li applikaw stipendju kien fis-sena akkademika 2014-2015. Dawn kienu jammontaw għal 714 il-student. Romina Kuxkiri li hija l-koordinatriċi tal-Student Maintenance Grant fi dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni fissritilna x-differenza qed tagħmel din il-miżura fil-ħajja tal-student. Ovvjament għall-studenti li ma jkunux għaddew jew ikun ixtiequ jġibu marka oħra kif se jkun diżinċentiv għalihom li huma ma jieħdux stipendju. Ġifieri aħna nemmnu li qatna ħafna studenti u komplejna ngħinuhom biex huma jkomplu fl-istudju tagħhom kemm meta jirrepetu fl-istess korsi u biex jitilaw u jażlu korsi ieħor imbagħad. Kuxkiri qalet li din il-miżura qed tinkoraġġixxi lil dawk l-istudenti li qabel kienu jaqtgħu qalbhom ikomplu bl-istudji tagħhom għaliex ikollhom jirrepetu is-sena. Fil-fatt kemm narawh l-iktar forsi fil-livell post-sekondarju. Hemmhekk l-istudent li qabel meta kien jagħmel low levels tiegħu u A-levels tiegħu ma kienx jiġib il-marka meħtieġa, sfortunatament kien jaqta' qalbu ħafna. Anka peress li ma kienx ikun jiġi aċċettat għall-kors tiegħu u mbagħad l-università jew anke l-EMKA. Romina tenniet li qed jingħata wkoll ċans lil dawk l-istudenti li jagħmlu sena addizzjonali biex ukoll jibbenefikaw minn stipendju. Dan bl-għan ewlieni li aktar studenti jiġu mħeġġa jkomplu l-istudji tagħhom.